ġgant tal-ġurnaliżmu f'pajjiżna li ħalla l-marka tiegħu fuq il-qasam ġurnalistiku bħala editur tas Sunday Times of Malta imma wkoll bis-sem tiegħu bħala opinjonista u kummentatur politiku anke wara li jirtira minn karriera twila ta' 60 sena fil-ġurnaliżmu. It-tlieta filgħodu fil-Knisja l-Antika ta' Birkirkara ingħatat l-aħħar tisnima lil Lawrence Grech fil-preżenza ta' diversi ex-kollegi u ġurnalisti li ħadmu miegħu tul is-snin. Fuq quddiem il-familja ta' Lawrence Grech kif ukoll ħbib tiegħu u ħaddiema li kienu miegħu fit-Times meta hu kien editur. Preżenti fost l-oħrajn kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalascione. Lawrence Grech kien ingħaqad mat-Times fl-1963 u serva bħala editur tas Sunday Times of Malta għal 16 sena sa martira fl-2007. Lawrence Grech qatt m'għaddejja isemma leħnu favur il-verità u l-ġustizzja u ispira lil ħafna ġurnalisti oħrajn f'pajjiżna. Tant li b'rikonoxximent għal ħidma kbira tiegħu f'dan il-qasam kien anke ġie premjat bl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu f'Jum ir-Repubblika tal-2007. Fl-2019 il-kontribut kbir tiegħu matul ħajtu għal-ġurnaliżmu f'Malta kien rikonoxxut ukoll mill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin li onoraħ bil-Gold Award. Għal żmien twil wara li jirtira minn Mat-Times, Lawrence Grech kien ukoll wieħed mill-mistiedna regolari f'diversi programmi ta' diskussjoni fuq it-televiżjoni u r-radju f'Malta, inkluż fuq Net Television fejn kien ikun mistieden regolarment bħala kummentatur politiku.